Lorna Panzavecchia hija waħda mill-41 membru tal-Korp tal-Pulizija li aktar kmieni dan ix-xahar ingħataw ċertifikat ta' mertu bħala rikonoxximent tax-xogħol li wettqu matul is-sena l-oħra. Din l-uffiċjal tal-Pulizija fil-komunità ġiet rikonoxxuta l-intervent f'waqtu tagħha meta assistiet f'każ fejn kien hemm persuna bi problemi ta' saħħa mentali li kienet ta' periklu għaliha nnifisha u għal terzi persuni, hekk kif bdiet gara l-ġebel minn fuq bejt ta' residenza. Din il-persuna kienet imsaħħra fl-oli fejn di apparti li bdiet tgara xi affarijiet li setet tweġġet il-terzi persuni kienet ta' periklu għaliha wkoll għax anke kienet anke f'tarf li setet taqa' min-naħa tiegħi bdejt inkellimha b'mod ċar sewwa u peress li kont kellimta ġurnata qabel innutajt minn xi ġbati u hekk u bekk bdejt inkellimha bil-mod u pruvajt insib kompromess magħha fejn finalment ġara li tlajt ħdejha ġifieri u rnexxielha toħroġ minn fejn kienet imsakkra. Hija spjegat li x-xogħol tagħha għalkemm ta' sodisfazzjon iġib ukoll ċertu biża' għaliex qatt ma tkun taf il-periklu li tista' ssib ma' wiċċek. Ovvjament biża' dejjem ikun hemm, biss però inti titneħħi l-biża' x'inkella dak jaqta'lek nofs ix-xogħol u l-idejat li jistgħu jiġu dak il-ħin u taħdem u tiffoka f'li qed jiġi dak importanti li dak li jkun dejjem ħatkellmu bil-mod u b'mod li jifhem u ċar u minn hemm toħroġ ir-riżultat. L-uffiċjal tal-Pulizija qalet li l-komunikazzjoni kontinwa mar-residenti fil-proġett tal-Pulizija fil-komunità jimliha b'kuraġġ għal-ġejjieni, speċjalment meta tara li ċ-ċittadini jżidu l-fiduċja fil-Korp. Fl-istess waqt iringrazzjat ukoll lill-Korp li jirrikonoxxi l-ħidma tal-uffiċjali f'ċerimonji bħal dawn. Huwa achievement sewwa li jimmotivak biex tkun tista' taħdem anke aktar ta' kuljum tħossok utli għal dak li jkun li tkun intu.